Ma' 340,000 persuna se jkunu qed jirċievu l-voucher ta' €100 b'posta reġistrata fil-jiem li ġejjin. Dan fil-waqt li l-Gvern għaddej b'taħdidiet ma' madwar 5 pajjiżi oħra biex dawn jiżdiedu ma' 19 il-post diġà mħabbra bħala destinazzjonijiet illi minn Malta tista' tivvjaġġa lejhom. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema tal-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika illi tħabbar it-tnejn illi għadda, il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli qalet illi dawk li jaħdmu fis-settur turistiku se jkollhom sajf. Qalet li dan il-pjan jolqod żewġ binarji, it-turiżmu intern u dak internazzjonali wkoll. Dwar il-voucher ta' €100 li se jintbagħat il kull persuna li għandha aktar minn 16-il sena, kien spjegat li €80 minnhom għandhom jintefqu fi stabbilimenti liċenzjati mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Johan Buttigieg qal li l-€20 illi jibqa' jistgħu jintużaw fi kwalunkwe intrapriża illi kellha tagħlaq kawża tal-pandemija, bħal każini, ħwienet tax-xahar u ħwienet tal-ħwejjeġ fost l-oħrajn. Il-voucher ħajkollu QR code fuqu fejn wieħed jieħu l-voucher għand tal-ħanut, jiġi skenjat u hemmhekk mbagħad isir trasferiment mod immedjat mill-kont tal-Gvern għal kont tal-individu li jkun qed jagħti s-servizz. Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli tkellmet fuq kif il-lista ta' postijiet tista' titla' għal 24. Spjegat kif kien hemm anki pajjiżi li inkludew lil Malta fil-lista ta' pajjiżi siguri għall ivvjaġġar wara taħdiet diplomatiċi mal-Gvern. Aċċennat ukoll li f'każ li s-sitwazzjoni f'pajjiż minnhom tinbidel, Malta se tirtira id-destinazzjoni biex tipproteġi saħħet il-poplu. Ninsabu fi stadju avvanzat ħafna li aħna parti dawk it-19 il-destinazzjoni li aħna ftaħna diġà propju magħhom li aħna ħabbarna li mill-ewwel ta' Lulju se nkunu nistgħu niftħu lejhom se jkun hemm pajjiżi oħra illi jingħaqdu ma' din il-lista. Tajjeb illi nagħmel enfasi illi aħna it-taħdidiet fuq livell diplomatiku ma waqfux, anzi komplew jintensifikaw ruhom fil-jiem illi għaddew. Dwar il-fatt li l-Kummissjoni Ewropea qalet illi wara Ġunju għandhom jinfetħu l-ajruporti għall ivvjaġġar bejn l-Istati membri, il-Ministru qalet li pajjiżna huwa attiv f'dawn id-diskussjonijiet u dejjem aġixxa b'mod konkret. Fil-deċiżjonijiet kritiċi meta se nagħlqu l-ajruport aħna ma qadniex nistennew li xi ħadd jagħtina s-sinjal. Bl-istess mod, bl-istess spiritu aħna dħalna għal din it-tani fażi importanti għat-turiżmu f'pajjiżna, attiva Malta wkoll fuq livell Ewropew f'dawn it-tip ta' taħdidiet, però ċertament aħna dejjem sħaqna fuq l-importanza li primarjament niftħu fuq il-kunċett ta' safe corridors illi Malta kienet wieħed mill-ewwel pajjiżi fid-dinja li mbuttajna din it-tip ta' linja partikolari. Ovvjament aħna insegwu dak li qed jiġri madwarna. Il-Ministru fakret li d-dialogu dwar dan il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika wassal għal skemi bħal dik ta' traħis fin-nofs tal-kont tad-dawl tal-intrapriża li se jolqot mal-20,000 negozju. Fl-istess ħin il-Gvern se jagħti rifużjoni lil dawk in-negozji li ħallsu liċenzja għall-operat fl-aħħar sena. 12,000 negozju se jkunu milquta minn din il-miżura, b'9,000 minnhom ikunu marbuta dirett mal-qasam turistiku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.